Waqt forum dwar il-medja u l-informazzjoni organizzat minn membri tal-Oppożizzjoni, il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard tkellem dwar l-impenn tal-Gvern fuq is-suġġett, tant li Malta kienet l-ewwel stat membru fl-Unjoni Ewropea li daħlet id-direttiva anti-SLAPP. Intqal li issa wara dan il-pass, il-Gvern jista' jressaq abbozzi ta' liġijiet li jagħtu aktar protezzjoni lill-medja li diġà tressqu quddiem il-Parlament u twaffqu fuq il-premessa li għandha ssir aktar konsultazzjoni. B'dawn l-abbozzi jikkonsolidaw ir-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika marbuta mal-qtil ta' Defni Caruana Galizja. Dwar il-kwistjoni tal-livelli, il-Ministru Attard sostna li hu ddispjaċut li l-Gvern għadu ma ġixxiex biex jipproteġi lill-vittmi ta' dawk li abbużaw mill-libertà tal-espressjoni. Insellem mhux biss lil dawk li bħal kollega tiegħi l-Onorevoli Carmenu Abela bil-kuraġġ u bil-perseveranza iddefenda l-integrità tiegħu fil-qrati, imma wkoll lil dawk illi naqashom il-kuraġġ għaliex jaraw li rimedju offrut fil-verità huwa rimedju xejn. U jekk irridu diskussjoni mnebħa mis-sewwa u mnebħa mill-sens ta' ġustizzja, dawn huma temi li rridu niddiskutu. F'intervent li għamel fl-istess forum l-Speaker Angelo Farrugia tenna li hemm bżonn li nikkultivaw ħila ta' evalwazzjoni biex il-pubbliku ikun kapaċi jistingwixxi bej il-fatti u l-opinjonijiet u saħaq ukoll il-poter li għandha il-medja iġib miegħu responsabiltajiet kbar u allura hu neċessarju l-ogħla livell ta' etika biex l-informazzjoni l-pubbliku tkun ċara, ġusta u preċiża.